I had to do this now fissahna tal moment għax il-ħobza sħuna tajba jew xi ħaġa imma men vera ara vera Jiena zabellu Luka borċ minn Marelli Han u ħasra kemm nixtieq li ħafna minnkom ffordjaw, naqra freaking kompassjoni. Mela raġel bħal dak Peppi Azzopardi, so uh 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 -uh -uh raġel kbir raġel fuq l-irġil, u ħelif ħejt, u viljakkerija, u, u, ħazin fil-konfronti, u ma jaqlax dar raġel. Dar raġel li id-dedika ma nafx għall-istrina, biex jgħamil istrina biex jġbor il-flus. Un-baħt il-kommenti warax il-flus id ma jġu għadak ħadon peppi, ħazik. Dak as holiday ma jieħu ta' biex imur holiday irid ikun blumun. U mbattiġu kulħadd jikkritika u kulħadd iparla fil-vojt. U issa ħareġ video il-ġimgħa l-oħra, sewwa, ħareġ video il-ġimgħa l-oħra, poezija li jiena lija kienet kapulavur fuq daw l-immigranti li qed jitħallew bejsema u ilma Wara min xiex għaddew u jekk ma tafux min xiex għaddew, ħantikom hint. Aqraw, the beekeeper of Aleppo. Dik bis, edna idilkom. U toqodu sejrin, daw ma jafux, daw ma jafux li l-virus tafxiex le, ma jafux. Għax daw għattaw ma nafx li l leċur taħajietom. All right? jien bil-mishi, minn wherever they are in Africa. All right? Iħal ġidom kollu, ġidom kollu, biex forsi jaslu ximkien un bat tinħallu għan bejsa No, no, fil ġemal kbira fil ġemal kbira u fil-għajt, u tisma il-ħdura ħirġa minħal in-nis, minn wara l-kompjuter, imma ħdura ta' ħalli jom, ħalli jom kien kienem xaħat fuq il-Facebook tijaj. Kiteb, niġi nitnejjek, jekk il-gvern, iħalli jom jitħlu, isalva, nisa tfal, xjuħ, tfal, tfal ta'. Jien noħroċ naħmel, mux najda ek jien ekqal, jien noħroċ namel parti kbir minnis. Intalla jeti ġennek ta' vera. Unbat noħodu nippus jaw ritratti tal-klip, għax daw maj babies, mela dawk babies. U tfal, bejse ma' wilma. Le, dawk inħallu għom, mux problema ta'na. Il-ġilta ta' xom, mix bajda. Dawk inħallu għax dawk burden. Imma laqwa. Laqwa. Li najdu mażaric il-porċizjoni ta' kbira, ma nistax nuqot immur nibki najt il għala d-doluri. Imma d-dolur ta' diklom li kella titla li dik kienet l-unika soluzzjoni! immaġina l-unika soluzzjoni ta' l-unika soluzzjoni ta' xa kienet li titla tqila jew bil-baby u timxie. Miet ta' mili u timxi biex forsi xi darba di ta' il-Libja. Biex forsi u l-Libja, aw, il-Libja, not a walk in the park, il-Libja gwererem bħalissa, l libja slave, slave, slave trading hemm ibiħu n il-Libja i n-nisa, bħala sex slaves, da' mux gostu pjaċir, ta' li mur il-Libja, all right? Jaslu yes, hemm, jihdu l li baqalom ta' U kultant id-dinjeta taħħum, mux kultant, id-dinjeta taħħum. Jirtilaw fuq id-dingi li għasjenu jent marridu nitraw fuq u ladira me taw konu għedin il-bahar. Għax da' il gravi. Overfilled. They are drowning. They are drowning. U għetta id-dilu. Għallu Intom vera. Blaqalb. Għax blaqalb trisku. Laqazbis! Laqazbis, t-nedja ruħak għalġiġ sekondi. t Taħseb ftit minn xiex kellom jaddu daw biex waslu biex waslu jgħamlu għek. Għara vera, minn jaħseb għek, muxumalu, nħiġin it-nejjek, ħanajdilkom, nħiġin it-nejjek. Jek kentom ħbib, jek kentom ħbib ta' snin, jek kentom familja, Jekk jek huwa! Il-mentalità ta'kom, if this is your thinking, jien ma' nafkomx, daqsek naħseb li deja minnkom, jien daqsek jien ma' nafkomx, jien mandiġ post għal razzisti fis circle ti għaj, jien mandiġ post għal-nies blaqalb, għal-nies li morru l-knisja, jibilaw l-ostja, skużawni, imma vera, -a -a -e -kuno u kiqaqa se kunu xirfu fuq l tal-knisja, kirġim bil-knisja, u tibda tisma l-ħodura minn tomar rajt. Minn tomar rajt, jem. Dar-raġen. Peppi, li anka qabel, ħa domandu, ħa domandu, emma artikli fuqom, xaħat issa. Għax kifqal, kif qal: jien ħat domandi għabel u les li nerġan uħodom bil-clearance tal-Health Authorities. U jajdu l Mela jekk ma jajdiex, jajdu l domandek. Jekk jajdu meħħat domandi, jajdu l Imma vera ta' naħseb laqqas jekk jinżel San Paul jisfen it-tengo mal-Madalena ma tifmu naħseb jena. Għax il-bibja naħseb rajtu għata taħt fuq u minn wara l-qoddim, mux bil- U fil-ġimal kbira. U għadu kif għadda lajt. Ara, vera, disgustanti. Dan raġel, ma nafx kemm għandu zmin, imma raġel ta' statura, ta' dinjilta, raġel li ħadem ħafna fħajtu. Imbikkem, et jajt li jifem minn xiex għaddejin, et jifem il-biza, għax di kullħat għaddej minna, et jifem il-biza, et jifem l-anticipazzjoni, et jifem għal-fej, forsi marridu xiktar nis fil-pajistana u les li għamil dalġist nobli li juħodu u għem nis uħra, għem familji uħra ġifiri mit mittama, Em familji li lesti l jihdu dal-familji. Meta kienem tal-Kosovo, intom ma tiftakrux, għax jien niftakar, nis ġejjien, juħodu għant il-familji kienu ġew bxej u tel u biktar mill-li u Imma dak kienu bojot, dak rajt, right, dak orrajt, right, right, emma orrajt, eħe. Eh. Am I right? Am hatma allom go back where you came from? Li kiena gwerra Jien niftakara dik tifla kont, imma niftakarom da xeni, jirtam mux affarijiet li t Imma le, daw ma naħdu għam għax daw mux it-tib ta' barrani, mux bħal studenti barranin, taf kif, mux ħajħal-suna, u ma le, għax le. Bad ma' għoddu charity bikin home, where is your charity? Where is your charity? Il-charity tijak tuqot wara l-computer, għansibilkom naqra, Mil-kommenti li kitbulu għax laqqas biss. Jek tittara biex temmen, u laqqas tara ma temmen. Kienem wahda. Għax ma li jintfil il-mobile għax issa. Kienem wahda għaltlu. U da me taddeja bija. Wahda jisima Marien. Ejja lija jek trit. Ilek daqsek favur l-immigranti, mela dak ma zammejt l ħatmijak pep, literalment, għadu kif eħe, eħe għandi, eħe għandi, jinġa zammejt komu nżomkom. darek mimlija afrikan, xipokrezija fi, kemint kisa ah hu ċinil, u għakta xamur dur dawra mi n-nifsek u L-imbarazz laqqas ġo marridu, għakseb wara wara darint marrit mimmoħħok, jaq. Kieku stess me ta' namlu l-karita mux suppost noqdu nxandru li jeta' għamel mess egzamejtu ex għalik xaw kollu. Tista zom miljon afrikan ġodare, għax il-krittu ma'na t-liftu pep. Peppi jista, jgħamel, literalment, id edaw, il-Malta, kolla deb u jitla fil-krittu ma'kom, għax intom nis, disgustanti, intom nis, blasinsla. Kamet mi, jiena ħana idilkom, jintistaw. Literalment, tajdu li li tridu taf kem għalija, ħalla xalla sinti Kommenti vera, u onestament, jien l-lum mux suppost, jien kont ħanuqt kalma. Imma affarietek, iba l-ura, intom tifmu. Għax għastajt ma tafx ta' għaw l-internet, tista' tidħol literalment Google u tikteb xinu jidri l-Libja u tara xinu jidri l-Libja u le miex propaganda il-verita il-verita kieku t iktar il-barra mil-ponta tam neħerkom kieku t-pruvaw taraw xem iktar mill jek milli mill-li għax jina madal partitu jimma dal-partitu jimma dal-addisu jimma dal-addis xiswew jim il-addisin xiswew il-festi xiswew li taħti fl-istrina, xiswa kollo xiekkinti f kol dek ħdura u swedija Ma jiswa xejn, zero. U għetnajdilkom, nerġan għamlilkom l-invit. Jek kintom familjari tijaj, jek kintom ħbib tijaj, acquaintances, e, ma nafx, nafkom kif nafkom, jekk il-mentalitatakom ija send them back, let them drown, għallu għamjeru. Dawek, għalek jgħamlu, għalek u kuna minnisa pregnant biex nitħasru għam, um, unfriend me, ħasru n-numru għaj, ħasru kull memoria li għanna fl-imkien, you and I, we are done, nħiġi I don't care, I don't care. literalment tom in number personali tijaw. Tista tkun iktar lest biex tagħmel sagrifiċu u lest to lead by example le imma in xorta. Insomma, jien o, edul, alta, alta, u qabel ma tiġu tajdu li kiku jien malta. Kiku jien edha malta u għand il-post tijaj, Iva, 100%. 100% noħodom mandi. ir di niktibilkom, niffirma, jekk xi darba inkun Malta. Nejx Malta. Bil-post tijaj, mux il-post taħat ieħor għax dukum bat għattudem jien l-esta li namel l-istess. In the meantime, peres li jiena ma nistax minn d-dar u ma nistax niġi Malta. Jekk xaħat minn dawn il-familji li jett il l dawli l għandhom, għandhom bżon xaħġa finanzjarja, lessons tal-Inglis, lessons ta l- mużika sta l kant xaħat ma minn jitkelmu, ibatu li e-mail marellihan gmail.com u jien nara kif namelu nejnkom. Jien dak li nistan uffri, dak li nistan uffri, post fizikil, mandiċ, jiddispjaċini imma mandiċ, imma jien nejn kif nista. U, u intom miskom tamlu l-istess. Google it. Google l-Libja. U taraw fuq xie xiet nitkelmu. Mux l tajdulna li aħna hippies u li aħjar nuhdu għamanna u dal-balla bullshit. Ma, Ma laqwa li moral prayer meetings u sabiħa. Xalluni. Mm. Xalluna.